Palissa qed tittella wirja fotografika mill-isbaħ ta' Fine Art Street Photography bit-tema Order in Chaos, esebizzjoni li tinkludi 14 il-ritratt meħuda mill-fotoġurnalista Martin Agius. Ir-ritratti varjaw minn ritratti li jfakruk f'Malta tal-imoddi bi stil chiaroscuro għal ritratti artistiċi oħrajn tal-bini tal-Parlament fil-Belt Valletta u taċ-ċittadella fost oħrajn b'kapaċità kbira l-fotografu rnexxielu wkoll jaqbad persuni anonimi f'mumenti partikolari li fihom jispikkaw ir-raġġi tad-dawl u d-dellijiet li jagħtu xeħta kurjuża u misterjuża. Dan l-istil huwa Fine Art Street għax jien nispeċjalizza fi street photography, però street photography jerġa' nqasam f'ħafna ġeneri u il-favorit tiegħi huwa dan li huwa il-Fine Art Street li inti nuża ħafna x-xemx qawwija li f'dan il-pajjiż konna ħafna minnu nilab bix-shadows bit-Taljan jgħidu chiaroscuro u mbagħad ovvjament ir-ritratt ikun kważi diġà black and white, allura inti teqilbu black and white iktar tkun faċli. Il-fotografu Martin Agius illum stabbilixxa ruħu bħala fotoġurnalist u street photographer mill-aqwa li għandna f'pajjiżna fejn tul l-aħħar snin rebaħ bosta unuri prestiġjużi f'ġeneri differenti tal-fotografija kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna. Ma tkunx faċli biex tażel 14 mill-mijiet li jkollok u li tkun ħadd ħafna xogħol tul is-snin sakemm fl-aħħar tiġi u tiddeċiedi biex tagħmel din l-esibizzjoni. Ma tkunx faċli, ma tibda tażel 100 u tibda tqaċċad u dejjem tqaċċad sakemm fl-aħħar tasal għall-14 għax fl-aħħar mill-aħħar la tkunx bittom dar ritratti ikunu kollha favoriti tiegħek. F'din l-esibizzjoni wieħed jista' jinnota kif l-artist lokali rnexxielu juri l-passjoni kollha tiegħu għal dan il-ġeneru ta' fotografija bl-użu preċiż tad-dawl u d-dellijiet filwaqt li spikka wkoll l-ispirtu tal-post. Il-ħila tiegħu fis-settur tal-street photography żviluppa u perfezzjona tul dawn l-aħħar snin. Il-wirja Order in Chaos ġiet inawgurata fit-3 ta' Marzu fil-Lukanda Fenixja, il-Furjana u se tibqa' miftuħa l-pubbliku sal-aħħar ta' dan ix-xahar.